Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo fetaħ uffiċjalment l-istaġun ta' ħsad tal-għeneb għal produzzjoni tal-imbit. Bħal dejjem dan il-proċess beda bil-varjetajiet bikrin tax-Chardonnay u l-Moscato, waqt li mbagħad ikompli bil-varjetajiet l-oħrajn. Il-Ministru qal l-ħsad tal-għeneb u pass importanti li jfakkarna fil-valur tal-bdiewa li bix-xogħol tagħhom jagħmlu mbejjed Maltin u għawċin prodotti distinti u apprezzati. U nnota wkoll li minkejja li kull sena ġib magħha ċirkostanzi differenti tagħha, il-prodott finali jkompli jispikka fil-kwalità tiegħu anke meta mqabbel ma' produzzjonijiet rinomati barra. Tajna l-bidu tal-toħ tal-istaġun tal-għeneb. Nirringrazzja għalhekk lill-Assara, produtturi u l-bdiewa għax-xogħol qiebes li jagħmlu. Dan is-settur huwa importanti ħafna għall-ekonomija Maltija. Għaldaqstant aħna bħala gvern impenjati bis-serjetà biex nagħmlu dan is-settur iktar b'saħħtu u iktar sostenibbli. Il-Gvern permezz tad-Direttorat il-ġdid tas-Servizzi tar-Riċerka u l-Pariri fil-Ministeru u s-Servizz tal-AgriConnect qed ikompli joffri appoġġ lill-bdiewa biex ikunu dejjem mamrin u bl-aħħar informazzjoni u għodda ħalli jsaħħu l-kompetittività u r-reżiljenza tagħhom.